It-tsunami li segwa t-terremot laqat l-aktar il-port ta' Sendai. Fil-Malti mxandra matul il-jum ixxukjaw lid-dinja b'vapuri tkaxkru mal-mijiet kawżat ta' tsunami mola 33 impiet. Il-terremot ta' kważi 9 gradi fuq l-iskala Richter laqat ukoll lill-kapitali Tokyo. l-iskellem ma' Damien Busuttil, Malti resident il-Gappun, li ilu għal daw l-aghar 6 snin jgħix fil-belt ta' Hokkaido. Konti triqet u qomt biex kienu tħassejtu terremot u jina u l-familja ħriġna barra. Fejjet nejxim u tantx kien hawn terremot qawwi ħafna, forza 4 kien, imma rib Tokyo ħafna nies mejtin żgur. Naħseb da jini li hawn nejxaw 6 snin u da l-iktar terremot li ħassejt. Kawżata t-terremot ġo affettwat il-linji tat-telefon u s-sistema tat-trasport. Rapport internazzjonali qalu li dan it-terremot affettwa swieq finanzjari ġew ikkanċellati għadd ta' titjiriet u l-ferroviji waqfu joperaw. Tokyo waqfet it-train, waqfet is-subway, taxis, xeba ġen panik, pereżempju ħafna nies ma jafux fejn ħajmorru d-dar lura. Fimt ġa Sendai l-ajruport hemm 1500 u qegħdin kollha maqbuddin ġal-airport, ġifieri qatt jistgħu jmorru d-dar. It-twissija ta' tsunami issa ġiet ukoll estiża f'diversi pajjiżi oħra mal-Kosta Paċifika, inkluż f'Hawaii, tant li għal xi ħin bdew idoqqu sereni biex jallertaw lill-poplu t'hemmhekk. B'kollox hemm madwar 20 pajjiż ieħor inkluż ir-Russja u anke l-Awstralja li qed jiġu mwissija b'tsunami. Fil-Gappun l-aħħar terremoti li sar kien fl-1995 u dakinhar mietu aktar minn 5500 persuna. Madankollu l-aktar terremoti li sewa ħajjiet kien f'Lulju ta' 35 sena ilu. Dakinhar tilfu hajjithom fiċ-Ċina aktar minn 500,000 persuna.